Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II seħħ u għad irid iseħħ. L-għena u t-tama, il-niket u it-ħassib tal-bnedmin tal-lum fuq kollox, tal-foqra u ta' dawk kollha li jbatu huma wkoll il-għena u t-tama, il-niket u it-ħassib tad-dixxipli ta' Kristu. U ma hemm l-ebda ħaġa li hija tas-sew tal-bniedem li huma wkoll ma jħossuhiex f'qalbhom. Din l-ewwel sentenza li biha l-isqfijiet konċiljari jiftħu il-Kostituzzjoni pastorali fuq il-Knisja fid-dinja tal-lum aktarx li hija l-aktar waħda mis-16 il-dokument li ġiet ikkwotata u li baqgħet titfakkar. Id-dokument Gaudium et Spes kien l-aħħar wieħed li ġie approvat propju lejliet l-għeluq tal-Konċilju. Iżda dan ma jnaqqas xejn mill-importanza kbira tiegħu, anzi forsi minħabba il-qawwa tal-messaġġ li rridu jgħaddulna ir-rajja tal-Knisja huma ddeċidew li jħalluh għall-aħħar. Eżattament 100 sena qabel il-Papa Piju IX mal-enċiklika tiegħu Quanta Cura ippubblikata fit-8 ta' Diċembru tal-1864 kien żied ukoll dak li baqa' magħruf bħala is-sillabu tal-erruri, jew inkella lista ta' 80 żball spiss imsejħa wkoll ereżiji tad-dinja ta' dak iż-żmien li l-istess Papa kien diġà tkellem fuqhom u ikkundanna f'dokumenti, kitbiet u diskorsi li għamel qabel. Kienet attitudni ta' Knisja imbeżża minn dinja li għal bosta raġunijiet ma setet qatt taqbel magħha. Knisja li għalkemm matul is-sekli xterdet mad-dinja kollha, imma issa kienet ħasset il-bżonn li tiddefendi lilha mis-soċjetà stess li kienet qed tgħix fiha. Kienet saret Knisja fortizza lesta li tilqa' għall-attakki ta' dawk stess li kienet mibgħuta biex tevanġelizza. Kienet attitudni li sa nofs is-seklu 20 kienet espressa b'mod mill-iktar ċar fost l-oħrajn fil-verżjoni bil-Malti tal-innu tal-Papa, għal xejn li dewwa jridu iġarfu l-ħitan. Sa tmiem il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II l-attitudni tal-isqfijiet kif espressa fil-Gaudium et Spes kienet għal kollox differenti. L-għena u t-tama, in-niket u tħassib tal-bnedmin tal-lum huma wkoll il-għena u t-tama, in-niket u t-tħassib tad-dixxipli ta' Kristu. U hawn huma jagħmluha ċara li m'għandu jkun hemm l-ebda eċċezzjoni. Ma hemm ebda ħaġa li jitassew tal-bniedem li huma wkoll ma jħossuhiex f'qalbhom. Fid-daħla tiegħu id-dokument jirreferi għat-tibdiliet kbar li kienu bdew jidhru f'diversi oqsma tal-ħajja, dawk soċjali, psikoloġiċi, morali u reliġjużi. L-isqfijiet jikdbu fuq dak li huma jsejħulu nuqqas ta' ekwilibrju fid-dinja. Imma ma jonqsux li jfakru wkoll fix-xewqat l-aktar universali tal-bnedmin u l-mistoqsijiet l-aktar profondi li huwa jagħmel. Il-Gaudium et Spes jikkonsisti wkoll minn żewġ taqsimiet ewlenin, kull waħda minnhom maqsuma
f'bosta kapitli differenti. L-ewwel taqsima hija fuq il-Knisja u s-sejħa tal-bniedem. Fija jistqarru li huwa l-istess spiritu li anqal il-poplu ta' Alla biex jilmaħ il-preżenza ta' Alla fil-ġrajiet, fl-esiġenzi, fix-xewqat tal-bnedmin l-oħra ta' żmienna. Ewlieni f'din it-taqsima huwa kapitlu fuq id-dinjità tal-persuna umana. Isegwu wara kapitli oħra fuq il-komunità tal-bnedmin, fuq il-ħidma tal-bniedem fl-univers, kif ukoll fuq il-missjoni tal-Knisja fid-dinja tal-lum. Imbagħad fit-tieni taqsima ta' din il-Kostituzzjoni pastorali, il-Konċilju jgħaddi biex jiġbed l-attenzjoni ta' kulħadd għal xi problemi partikolarment urġenti ta' dak iż-żmien u li l-aktar kienu jolqtu lill-bniedem. Ma setax jonqos li l-isqfijiet jiddedikaw l-ewwel kapitlu ta' din it-taqsima għal promozzjoni tad-dinjità taż-żwieġ u l-familja. Imma huma kitbu wkoll fuq l-iżvilupp xieraq tal-kultura, fuq il-ħajja ekonomika u soċjali, fuq il-ħajja politika, il-ħidma favur il-paċi u il-bini tal-komunità tal-ġnus. Huwa evidenti li b'din l-attitudni l-ġdida tagħha fil-konfront tad-dinja, il-Knisja ma ddeċidietx li tinjora dak kollu li fis-soċjetà kien imur kontra il-valuri evanġeliċi li tħaddan, imma xtaqet li tinżel mill-loli tas-sedja maġisterjali li kienet fuqha u ma tkomplix tiġġudika u tikkundanna lill-umanità. Ridet twarrab il-pedestal minn taħt riġleha biex fuq art komuni mal-bnedmin l-oħra tipprova tifhem id-diffikultajiet tagħhom, tħoss magħhom, takkumpanjhom u tagħmel l-almu kollu tagħha biex tadirhom u tgħinhom. Matul l-istess konċilju, il-Knisja kienet diġà eżaminat fil-font lilha nfisha u iddokumentat ir-riflessjonijiet tagħha f'kitbiet oħra b'mod speċjali fil-Kostituzzjoni Dogmatika Lumen Gentium. Immissa hija ridet ukoll tħares il-barra minn nfisha u waqt li tieħu mit-teżori tat-tagħlim tal-Vanġelu tgħin bl-aħjar mod li tista' lil bnedmin kollha ta' żminijietna kemm jekk jemmnu falla u kemm jekk ma jarfuhx. L-isqfijiet kienu ċerti li jekk kull bniedem jara fid-dinjità li għandu u jifhem aħjar is-sejħa sħiħa tiegħu, allura huwa jfittex li jaħdem għal dinja aħjar mibnija fuq l-imħabba u l-għaqda fraterna bejn kulħadd. Mill-promulgazzjoni tal-Gaudium et Spes tal-lum għadda aktar minn nofs seklu. Dawk li f'dak iż-żmien kienu għadhom tfal jew żgħażagħ, illum saru nanniet u bużnanniet. Oħrajn mietu. Fl-istess waqt, id-dinja li kienet diġà bdiet tkun deskritta bħala villaġġ globali minħabba l-iżviluppi kbar li seħħew fl-oqsma tat trasport u tal-komunikazzjoni, illum sirna inqisuha sempliċiment id-dar komuni tagħna. Sirna aktar konxji mill-problemi tagħha milli konna dakinhar. Forsi wkoll li l-għajta tagħna favur dinja aħjar kibret. Imma dan ma jfissirx li l-għawġ u t-twejjir ta' dakinhar nistgħu ninsewh. Meta niflu sew it-temi kollha li titratta dwarhom il-Gaudium et Spes, jidher b'mod mill-aktar ċar li dak li kien urġenti dakinhar għadu daqstant ieħor urġenti llum, li l-problemi tas-soċjetà ta' matul is-sittinijiet għadhom il-problemi tagħna, li dak li jiddiskutew u kitbu fuq l-isqfijiet aktar minn nofs seklu ilu għadu fuq l-aġenda tas-soċjetà diġitali ta' żmienna. Minkejja kull xenn għal paċi, għada hemm it-teddida tal-gwerra. Minkejja tkabbir ekonomiku ta' żmienna, għadu hemm il-faqar trement li jgħixu u jmutu fih tant popli. Għadu hemm u forsi kiber id-diżastru uman tal-migrazzjoni fejn miljuni ta' bnedmin ikollhom iħallu djarhom u jaħarbu minn pajjiżhom biex ifittxu kenna lihom infushom u futur aħjar għal uliedhom. Għadu hemm l-isfruttament u l-qerda tal-ħolqien ta' madwarna minħabba il-qlieħ ta' xi ftit
Għadna naraw iż-żebliħ tad-dinjità tal-persuna umana. It-tifrik tal-istituzzjoni tal-familja bil-weġad kbar li dan jikkawża lill-membri tagħha, speċjalment l-tfal. It-telf ta' fiduċja li bosta popli illum qed ikollhom fis-sistema politika u f'dawk li huma fdati bit-tmexxija tal-popli. U l-lista tkompli titwal. Dawn huma biss ftit minn niket u tħassib tal-bnedmin tal-lum, fuq kollox tal-foqra u ta' dawk kollha li jbatu, u li l-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-tieni irrefera għalihom aktar minn nofs seklu ilu. Iżda maġuna magħhom fl-istess soċjetà nistgħu nilmħu wkoll l-għena u t-tama, il-Gaudium et Spes. Tant persuni minn kull nazzjon u minn kull twemmin reliġjuż li mimlijin ħeġġa u spiss bil-moħbi jagħtu is-sem tagħhom f'diversi oqsma tal-ħajja. Huma dawn l-għena u t-tama tal-Knisja u tad-dinja ta' żmienna. Iċ-ċirkostanzi fid-dinja minn żmien il-Konċilju tal-lum inbidlu drastikament. Imma l-prinċipji li l-Knisja trid timxi fuqhom fir-relazzjoni tagħha mad-dinja jibqgħu l-istess. Jiġifieri li tfittex id-dialogu mal-bnedmin kollha li tkun ta' servizz għal kulħadd u fuq kollox li jżomm f'moħħha u f'qalba li d-dinja hija magħmula minn persuni li diġà ġew mifdija. Għalhekk il-missjoni tagħha li trid twettaq b'ħafna umiltà u ħafna rispett hija dik li twassal lil popli l-aħbar it-tajba ta' din il-fidwa. Ma nistgħu qatt inkunu Knisja f'oppożizzjoni ma' dinja li Alla tant ħabba u li għalija ta' lill-Ibnu stess. Hija għalhekk din l-insistenza tagħna li anke llum għadna nistgħu nisħu li l-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-tieni seħħ imma għad irid iseħħ. Huwa biss meta nipperswadu lilna nfusna minn din ir-realtà li forsi nistgħu nibdew nasqu l-għalqa ta' dokumenti li tagħna ħalli fiha niskopru it-teżor moħbi li hemm mitfun. Mill-banda l-oħra, jekk il-Konċilju jibqa' lina biss ġrajja tal-imoddi, allura nkunu ħatja li tfinna dan il-wirt kbir, nkunu tlifnieh aħna u tellifnieh ukoll lil ta' warajna.